elenkati bil-ġdid il-proposti ta' gvern ġdid tal-istudenti u l-ħaddiema Awċin waqt żjara li l-mexxej Laburista għamel fl-Università ta' Malta fejn attenda għall-attività Gozo Week organizzata mill-Grupp Universitarju Awċi il-GUG. F'kemtejn li għamel Joseph Muscat fakkar fil-proposti illi hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista dwar Għawdex, fost oħrajn dwar kif l-eżamijiet għall-istudenti Awċin jisiru f'Għawdex stess sabiex ikun evitat l-iskariċ illi jiffaċċjaw dawn l-istudenti. Uħud minn dawn il-punti huma dawk li tqajmu waqt laqgħat ta' konsultazzjoni bejn il-Partit Laburista u l-GUG. Fil-manifest elettorali hemm punti li qajjimtu intom stess waqt il-laqgħat fosthom li kull fejn huwa loġistikament possibbli l-eżamijiet għall-istudenti Awċin jisiru f'Għawdex stess, li jiżdied l-għajnuna għall-istudenti Awċin illi jgħixu Malta fir-rigward tal-kirjiet li jkollhom bżonn. Joseph Muscat kellem dwar l-esperjenza tiegħu meta matul il-ġurnata ta' tnejn għamel il-vjaġġ mal-ħaddiema Awċin kmieni filgħodu. Hemm seta' jifhem aktar minn qrib is-sagrifiċċji illi jkollhom jagħmlu dawn il-ħaddiema. Semma l-proposta ta' gvern ġdid għal servizz veloċi bil-baħar bejn Għawdex u l-inħawi tal-Belt Valletta biex jiġi provdut servizz bżonjus lil dawn l-istudenti u anke l-ħaddiema li jagħmlu il-vjaġġ fuq bażi regolari. Matul din iż-żjara Joseph Muscat flimkien ma' Martu Michel u l-kandidati Laburisti Anton Refalo, Owen Bonici u Deborah Xkembri tkellmu mal-membri tal-GUG. Matul dan l-5 ijiem fl-Università inqajmu awareness fuq Għawdex u anke mod partikolari l-istudenti Awċin. X'inhuma l-bżonnijiet tagħhom, x'inhuma d-diffikultajiet l-istudenti Awċin li iltaqa' magħhom. Joseph Muscat iltaqa' wkoll ma' studenti oħra kif ukoll ħaddiema tal-Università fuq il-kampus.